Minkejja li nbidel il-Ministru, l-aġir ta' Johan Grech baqa l-istess. Dan kif fuq qiegħed iżomm mistur l-ammont ta' flus li nefaq mit-taxxi tal-poplu brabta mal-premijiet tal-Film Awards u nefqa fuq id-direttur tal-istess festival fl-2024. Minkejja li s-sit online The Shift News għamel Freedom of Information Request, Grech ġie u ma tax din l-informazzjoni ċoe lista ta' pagamenti li nataw lil dawk li rebħu premju u l-direttur tal-festival, bid-dati, l-ammonti u l-persuni li nataw il-pagamenti u għalfejn nataw dawn il-ħlasijiet. Net News taqsal il-Ministru Bonnici dwar dan kollu iżda Bonnici għażel illi jiddefendi lil Grech. Johan Grech, hemm atteġġament li issa tiġi pattern, fis-sens dadu ma preżentax kemm nefaq fl-2024 fl-awards, eċetera, eċetera, qed jgħidu li għadu ma ħallasomx minn rebaħ l-awards. Ma tinkwetakx di li Naqbel miegħek illi hemm pattern fejn jidħol Johan Grech, pattern ta' xogħol rekord li jiġi lejn pajjiżna, ġifieri l-ammont ta' films li qed jiġu minn barra mill-pajjiż qed nitkellmu fuq patterns. Huwa pattern illi huwa mertu ta' Johan Grech. Ta' minkejja li l-liġi ċara li l-Kummissarju kellu jirrispondi fi żmien 20 jum b'estensjoni ta' 40 ġurnata għal talbiet li huma aktar komplessi. Lura fi-8 ta' April il-Kummissjoni qalet li għandha bżonn estensjoni iżda minn dakinhar The Shift News marċiva l-ebda informazzjoni. Għalhekk din is-sitwazzjoni tiġi deskritta bħala waħda illegali kontra l-liġi u jidher li din mhux l-ewwel darba li ġrat taħt it-tmexxija ta' Grech. Madankollu Bonnici minflok jieħu l-passi neċessarji baqa' joħroġ u għal Johan Grech l-istess Grech illi elezzjoni wara oħra jispiċċa jagħti s-servizzi tiegħu lill-Partit Laburista fil-kampanji elettorali. Ma jiġix waħdu jew billi toqgħod Atteġġament huwa ġustifikabbli. Jew billi toqgħod bil-qeda fuq siġġu. Tittamlu tġibu dan ix-xogħol waħda billi taħdem u Johan jaħdem ħafna jaħdem. Intant, skont The Shift News jidher illi dawk illi ħadu premju s-sena l-oħra għadhom qed jistennew sabiex jitħallsu azzjoni illi ġiet deskritta bħala waħda skandaluża u minkejja din is-sitwazzjoni din is-sena sar festival ieħor illi fih intefqu l-miljuni ta' euro mit-taxxi tal-poplu iżda meta sikkajna lil Bonnici dwar dan il-Ministru għażel illi ma jwiġibx u qed jinsisti li dejjem hemm lok ta' titjib. Għalsu imma minn rebaħ l-awards fil-2024. Natur, issa, fejn tidħol il-Mediterranea Film-Festival li kien hemm differenti x'inti tgħidli l-atteġġament. Kien hemm differenza fl-atteġġament għaliex prattikament kważi kollu ftit affarijiet żgħar ħareġ b'tender il-Mediterranean Film Festival dan is-sena, ġifieri kull min ġie kontrattat b'tender, allura l-informazzjoni diġà hija pubblika għaliex la darba inti tingħata tender hemm proċedura li hija minnha nifisha ippubbliċizzata. Issa tgħidli hemm fejn inkomplu ntejbu fejn tidħol trasparenza bil-qalb kollha. L-iskandli fil-qasam responsabbli minnu Bonnici mhux qed jonqsu hekk kif bosta baqgħu skantati bil-pagamenti eżorbitanti fil-Festival ta' Mużika ta' din is-sena. The Shift News vela kif fost oħrajn il-preżentaturi tħallsu 7,500 euro kull wieħed u l-uffiċjal laburista Jason Mikallef tħallas 5,000 euro tal-li kiteb l-iskript taż-żewġ serati. Dejjem taħt il-barka tal-Ministru Bonnici u l-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta u bidillu tal-Prim Ministru Roberta Bela Aron Zara.